Fl-aħħar mill-aħħar it-3 ta' Ġunju li ġej jiġi u jgħaddi. U l-poplu fil-Kwiet ħajamel l-għażla tiegħu. Mill-għada fil-ħodu il-pajjiż ikompli miexi il-qoddim. U jien ma rridx inkun responsabbli kif forsi hu responsabbli ħadd ieħor niżra mill-ġdid iż-żerrija tal-firda f'dan il-pajjiż. Aħna rridu l-għaqda f'dan il-pajjiż, irrispettivament x'tivvota, irrispettivament x'taħseb, irrispettivament kif fejn ġej. Dan il-pajjiż huwa maqut u se jibqa' maqut. Bittijaj, għalhekk nappellalkom biex dawn it-23 jum milli fadal inkomplu naħdmu, inkomplu nikkonvinċu, inkomplu resqu lejna nies ġodda u nies li kienu magħna u li telquna. Irridu nkomplu naħtatux każ min jgħidilkom l-elezzjonijiet, ir-riżultati diġà nafuhom, toqgħodux tagħtu każ in-numri. Aħna rridu dejjem naħdmu biex nikkonvinċu. Jkun hemm min ħajkompli jivvinta, min ħajkompli jħarref dawn huma affarijiet li issa drajnijhom il-poplu mhux ħajati każ dawn l-affarijiet. Għalhekk l-appell tiegħi il kull waħda wieħed minnkom. Ejnuni biex iwassal il-messaġġ. Ejnuni wassal il-messaġġ ta' rida tajba, messaġġ ta' għaqda, messaġġ ta' pożittività.